15-il sena ilu beda jitgħallem il-Franċiż u minn hemm nibtet imħabba lejn il-lingwa li fl-aħħar ġimgħat laħqet il-qofol tagħha fi klassifikazzjoni prestiġjuża kemm għalih u kemm għal pajjiżna. Rhys Delia, accountant u kap tal-iżvilupp tan-negozju ma' kumpanija lokali, ikklassifika fit-tieni post f'kompetizzjoni internazzjonali ta' kitba bil-Franċiż imtella minn Alliance Français, organizzazzjoni Franċiża mxerda mad-dinja li tippromovi il-lingwa u l-kultura Franċiża. Mama News jispjega kif l-imħabba li għandu għal-Franċiż ġiet xprunata mill-allima tiegħu. Nibtet 15 sena ilu għax dejjem kien hemm ċerta mħabba minn il-teachers tiegħi stess, jiġifieri dejjem ħassejt irnexxihom jittrażmettu din il-ħabba lejn il-lingwa lili. War li studja l-Franċiż sal-livell avvanzat baqa' ntis fil-lingwa tant li qed jistenna riżultat ta' eżami biex jikseb l-ogħla klassifikazzjoni fil-lingwa. Il-kompetizzjoni mtella din is-sena trattat it-tema tal-familja fejn minn barra li ġie ġudikat dwar kitbietu, Rhys ġie ġudikat ukoll dwar il-livell tal-Franċiż fil-kitba. Rhys qalilna li bil-kitba tiegħu rid iqanqal l-emozzjoni u jqajjem temi filosofiċi relatati mal-kunċett tal-familja. Jiena ħadd tema pjuttost filosofika, iżda wkoll daħal elementi emozjonali fl-essej li naħseb li ġew apprezzata mill-ġurija u li ġilithom anke jirrelataw ma' dak li ktibt. Klassifikajt fit-tieni post mad-dinja kollha, ħossni onorat. Qal li foka kitbietu fuq esperjenzi personali kif ukoll dwar ir-rwol tal-familja fis-soċjetà. Tkellem fuq l-esperjenza personali tiegħi li għalija l-familja tiegħi dejjem kienet tas-support u ta' għajnuna u anke huwa sforz ta' dan is-support li anke jien qiegħed hawn illum u ħadd xejra pjuttost pożittiva u għedt li l-familja għandha tiġi dejjem apprezzata u li hija dejjem in-nuklju tas-soċjetà. Huwa saħaq li lil mill-kitba juża l-Franċiż f'xogħlu biex jixpruna investiment minn azjendi u kumpaniji frankofoniċi f'pajjiżna. L-an tiegħi hu li niltaqa' ma' klijenti ġodda u anke klijenti eżistenti u nattirhom lejn Malta anke biex jagħmlu investimenti f'Malta. Permezz tal-lingwa tiffaċilita anke il-proċess tagħhom li jiġu lejn Malta u jagħmlu l-investimenti tagħhom. F'laqgħa li kellu fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin, il-Ministru Carmelo Abela saħaq li Rhys huwa eżempju ta' rabtiet dejjem jikbru bejn Malta u Franza. Sostna li bisħubija fl-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Frankofonija, Malta tkabbar il-kooperazzjoni ma' pajjiżi li jitkellmu l-Franċiż, b'mod speċjali dawk fl-Afrika. B'din is-ħubija pajjiżna u l-poplu għandhom l-opportunità li japprezzaw iżjed dak li għandha x'toffri l-kultura Franċiża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.